Irrabjat bil-mistoqsijiet tal-ġurnalisti minn midja differenti dwar il-każ Tony Bezzina, il-kap tal-Oppożizzjoni nfexx jattakka lil One News. Għalih mhux l-aġir ta' Tony Bezzina huwa skandalus iżda aħna li morna nitolbu spjegazzjoni dwaru. Jien nikkundanna bil-qawwa lill-ġurnalisti tas-Super One u lill-midja tagħkom li l-bieraħ mortu fix-xogħol fil-post tax-xogħol ta' Tony Bezzina u b'attitudni skandaluża Mhix dritt nagħmlu mistoqsijiet ġifieri. Fil-post tidħol fil-post tax-xogħol ta' ħadiem. Dritt nagħmlu mistoqsijiet. Intkom il-partit tal-ħaddiema tidħlu fil-post tax-xogħol ta' ħaddiem, is-Super One il-bieraħ baġir skandalus. L-uffiċċju li ma riħabbat il-ġurnalista One huwa l-istess wieħed minn fejn ingħatat l-ordni biex ħaddiema tal-gvern imorru jaħdmu fi proprjetà tal-Partit Nazzjonalista. Huwa wkoll l-istess uffiċċju fejn kienet maqbula d-dikjarazzjoni falsa li kienu mġela jiffirmaw il-ħaddiema. Għall-kap tal-Partit Nazzjonalista dan kollu ma jfisser xejn. Politika assolutament skandaluża. Jiena nemmen illi meta n-nies jaraw l-aġir tas-Super One, speċjalment dak li għamel il-bira fil-konfront ta' Tony Bezzina. U dwar l-aġir tiegħek li taġixxi b'ipokrazija. Jgħidu din it-tip ta' arroganza tiegħek tas-Super One. Ġurnalisti minn midja oħra wkoll staqsew lil Simon Buzutti dwar l-inkonsistenza tiegħu. Irrid li kulħadd jirriżenja imma mhux id-deputati tal-Partit Nazzjonalista. You've been asking for the resignation of Minister Conrad Mizzi and Prime Minister's Chief of Staff Keith Schembri for quite a while. However, now we've got a court case, a court result regarding some serious allegations for the PNMP Tony Bezzina. Don't you think effectively this is double standards? Not at all. Iktar minn hekk, Buzutti jgħid li bemilu qed idaħħal standards ġodda. Tħossokx li inti ipokrita, Dr. Buzutti? Dak fejn qiegħed. Ipokrita saqsi l-Prim Ministru tiegħek. Saqsi lilek għax inti taġixxi b'double standards. Ministru tiegħek. Xtaqna nistaqsu iktar, iżda kien kollu ta' xejn. Tħossokkom Tony Bezzina. Naddaf il-politika mill-ħmieġ illi daħħala fiha il-Prim Ministru Joseph. Tħossokkom Tony Bezzina, Dr. Buzutti. Ma tħossix li ipokrazija, Dr. Buzutti?